Il-proġett ta' riġenerazzjoni Marcel Pisani huwa spazju miftuħ fil-qalba ta' Dar il-Kaptan li forma parti minn katina ta' proġetti ta' spazji miftuħ oħrajn li d-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi qegħdin jaħdmu fuqhom madwar il-pajjiż. Fosthom żewġ spazji miftuħa f'Ħażebuġ u oħrajn fil-Mosta, l-Imqabba u Ħalkirkop. Dan l-ispazju miftuħ huwa dedikat għal ħidma kbira li wettaq Marcel Pisani fis-settur ta' diżabilità u li tant iddedika ħajtu biex il-ġenituri ta' tfal b'diżabilità jingħataw il-wens. Dar il-Kaptan toffri servizzi ta' respite lil persuni b'diżabilità kif ukoll support lil familji tagħhom. Kull min jisemmi l-Marcel u ta' daqsi ħanajdu hekk għax il-ġodda forsi ma jafux. Ħossu naqra kemm kien jaħdem hawnhekk. Dak kien joqgħod ġewwa u barra, kollox kien jipprova jara x'jagħmel biex ikun aħjar. Dan l-ispazju miftuħ u aħdar ġdid sar b'investiment ta' €9,000,000 mill-Gvern u mal-240 persuna b'diżabilità se jkunu qed igawdu dan l-ispazju miftuħ. Dan l-ispazju ġest simboliku u konkret li juri kif il-politika tista' tkun tassew umana meta tpoġġi d-dinjità tal-persuna fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni.